Il-Prim Ministru Robert Abela issokta bil-laqat kontinwi tiegħu mal-komunità bilan li jisma' direttament mingħand in-nies dwar l-aspirazzjonijiet tagħhom u l-isfidi li jaffaċċjaw. Bħala parti minn din is-sensiela ta' laqat kontinwi, il-Prim Ministru żamm ukoll numru ta' laqat fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista ma' delegati u attivisti tal-Partit Laburista. F'dawn il-laqat mifruxa fuq diversi jiem biex min jattendi kollu kull ċans jesprimi l-fema tiegħu, il-Prim Ministru kien akkumpanjat minn membri ta' tmexxija u l-amministrazzjoni tal-Partit Laburista. Matulhom id-delegati staqsew jew ikkumentaw dwar temi ta' importanza nazzjonali u tkellmu wkoll dwar dak li jemmnu li għandhom ikunu l-prijoritajiet tal-pajjiż. Il-messaġġ tal-Prim Ministru kien ċar li tkun viċin in-nies ifisser li tkun sensittiv għar-realtajiet tagħhom u ma tagħla għajnejk għall-ebda ċirkostanza. Realtajiet li huma indirizzati wkoll fil-manifest tal-Partit Laburista bit-tema Malta flimkien li bih intrebħet l-elezzjoni ġenerali u li issa il-Gvern beda u se jkompli jimplementah.